Żewġ karigi importanti fil-Partit Nazzjonalista se jmorru għal fazzjoni l-iktar estrema tal-partit. L-eks Ministru ta' żmien Gonzi PN, Chris Said, se jinħatar President tad-Dialogu Soċjali fil-waqt li bħala President ta' Riċerka Politika se tinħatar Mary Ann Lowry, attivista prominenti ta' Repubblika u li fi żmien Simon Busuttil kienet parti minn diversi rapporti. Said se jieħu post id-deputat Ivan J. Bartolo u Mary Ann Lowry ta' Martina Caruana wara li din tal-aħħar għażlet li żarma l-kollox mill-Partit Nazzjonalista. One News huwa infurmat li fl-aħħar xhur Caruana kellha diverġenzi mal-partit inkluż fuq pożizzjonijiet marbuta ma' twemmin konservattiv tal-aktar fazzjoni b'saħħitha fil-Partit Nazzjonalista. Għal dawn iż-żewġ karigi kellu jkun hemm elezzjoni iżda din mhux se ssir għax tefgħu isimhom biss Said u Lowry. Mary Ann Lowry kienet attiva sew fih dan il-Partit Nazzjonalista fi żmien li Simon Busuttil kien imexxi l-Partit Nazzjonalista u għal diversi drabi kienet il-magħżula ta' Busuttil biex tindirizza attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista. Lowry wkoll viċin ħafna l-fazzjoni estremista fih dan il-Partit Nazzjonalista u għalkemm żammet profil baxx kienet kontra Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Chris Said kien id-deputat li mexxa rivolta kontra Adrian Delija u kien flimkien mad-deputat Claudette Buttigieg l-ewwel li marru Sant'Anton jitolbu li jitneħħa Delija minn kap tal-Oppożizzjoni. Meta Bernard Gregg tpoġġa kap, Said kien indirizza konferenza tal-aħbarijiet mill-fazzjoni estrema fih dan il-partit u qal li taħt Gregg il-partit kien se jiġġedded u jirbaħ. Ftit tax-xhur wara Bernard Gregg bħala kap, il-Partit Nazzjonalista ġarrab l-akbar terfa li ġarrab partit politiku mill-indipendenza l-hawn. Nies li tkellmu ma' One News u li huma mitħla tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-ħatrit ta' Lowry u Said huma konferma oħra tal-ħakma li għandha l-fazzjoni estrema fih dan il-Partit Nazzjonalista fuq l-istess partit u fuq il-kap attwali Bernard Gregg. L-istess sorsi qalu li b'dawn il-ħatrit minflok ipprova jaqqat il-fazzjonijiet li hemm fil-partit tiegħu, Bernard Gregg ħalla l-feriti jikbru hekk kif il-preżenza ta' Lowry u Said f'karigi għolin fil-partit mistennija tkompli tnaffar lill-fazzjoni ta' Adrian Delija. Il-Partit Nazzjonalista taħt Bernard Gregg u mifni biġlit intern, persuni mitħla sew tal-Partit Nazzjonalista qalu kemm il-darba li deputati bħal Carola Collina, Beppe Fenekadami, Claudette Buttigieg u Chris Said għandhom ħakma totali fuq il-partit u fuq il-kap Bernard Gregg. Dawn il-karigi ta' Lowry u Said mistennija jkomplu jissiġillaw din il-ħakma tal-fazzjoni estrema fuq il-Partit Nazzjonalista. Intant fil-kariga ta' teżorier tal-Partit Nazzjonalista se jibqa' Mario Ellul.